Hawn ħafna li mlew partijiet sostanzjali minn ġisimhom biha filwaqt li oħrajn ma jriduha b'xejn, qed nitkellmu dwar it-tpinġija u x'inhi l-opinjoni tal-individwu dwar jekk jagħmilx tpinġija jew le, m'hemmx dubju li min ipinġi huwa artist. F'avveniment maħsub għal dawn l-artisti tkellimna ma' Wayne Psajla, wieħed mill-esebituri li ilu jpinġi fuq il-ġilda għal dawn l-aħħar 20 sena. Jgħid li ra bidla kbira fil-mentalità. Mara nbidlet totalment. Niftakar meta aħna għaddati kien ipinġi. U bat-jiena tani l-karriera tiegħu u kien l-istil kien totalment differenti. Issa tatu irfinat ħafna, qed tifhemu dejjem tilajna livell għoli. Psajla spjega li jekk kemm il-darba wieħed jitħajjar ipinġi, il-proċess jibda billi jitkellem fit-tul mal-klijent dwar dan x'jixtieq. Skont l-istil tal-bniedem mhux hekk. Hawn min iħobb realistic bil-kulur, hawn min iħobb black and grey, u ħafna stili iktar, dot work, old school, new school, Fil-ħin ta' żjara tagħna nsertajna lil Terence Zammit iżid biċċa tpinġija u spjegalna kif fil-fatt jaħseb ħafna dwar xi jkun se jagħżel. Ejwa, jogħġbuna ħafna l-films tal-Marvel, fil-Mania, DC Comics u hekk. Allura pa' speċi tal-Batman kienet sabiħa u ġbitni, kelli ġabet ċoħra allura qed inkompli nżid magħha biex naqqedhom. Il-livell li qed jintlaħaq f'dan il-qasam kien irrimarkat minn Terence li stqar li anke lu ġieħ naqas għalkemm ftit u ġieħ ma jaqtalux qalbu lanqas. Efhem, tħossha ftit tal-bidu sakemm tidraħħa, għax imbagħad isek tħoss it-tarix tibda. Istess ma tweġġax, imma fimni. No pain, no game.